nistennaw l iskeda ġdida ta' Television Malta li tibda minn l-ewwel ġimgħa ta' Ottubru li ġej u serja li żgur se tkomplu segu minn Ottubru li ġej hija deċeduti. Ma 3000 telespettatur kellhom iċ-ċans li mhux biss jiltaqgħu mill-qrib mal karatri li tant jammiraw u jsegwu kull nar ta' ħamis, iżda wkoll juħdu toma tal-istaġun ġdid. Gledis, Percival, Ramon u Rozi l Pitbull, karatri li bladubju dubju daħlu fil-klub ta' telespettatori ta' Television Malta fl ewwel sensila ta' deġetuti. is sensila ferm popolari dwar il-karatri ħajjin u mejtin li juqodu fl istez blokk appartamenti u spis jaqsmu situazzjonijiet li jaqsmu l bid biddaħ ti ritorna fuq l-screens ta' Television Malta f'Ottubru. Imma ta' telespettatori kell l-opportunità jaraw min qabel l-ewel żewġ episodji tal istaġun ġdijt. Fortunatamente jiet anka wara, wara sajf fej daċeduti ma kienxem ovvjament prodotti ġodda, ma kienem il-repeats u xorta kienem following bil tal-repeats. Erġajna kienna premier pozittif ħafna, tajjeb ħafna, uh, in-nizġew beħġarhom, uh, kienna ħames shows pratikament fully ta u l-taqaw ma l-atturi u jiet again jina premier jħobna xittina ċans nil-taqaw ma l-fans u li u l-fans jamluna l Carlos De Battista tal-producer Steak 2 zvela li fl episodji li ġajjien se ħafna sorprizi bi zviluppi romantici u oħrajn avventuruzi u bat ta' istizna speċjali.